Nibqa' niftakar l-isfida li għamlit li persuna u minister semmiha. Ejdli, ejdli għalet, meta ġarra li xi gwerra ġiet ddikjarata f'isem l-ateiżmu u n-nies li ma jemmnux xi Alla. Mentri kemm gwerer ġew dikjarati f'isem ir-reliġjon. Terġa, kompliet. Ma tarajx ftit stramba li f'daqstant gwerer iż-żewġ naħat li qed jitqatlu bejniethom jistqarru. Kif għandhom warajhom l-appoġġ sħiħ tad-divinità li jemmnu fiha. Mbagħad kif iż-żewġ każi din id-divinità tkun l-istess waħda. Mhijiex stramba dil-biċċa. Għax anke jekk din id-divinità tista' tagħmel kollox, kif se jirnexxielha tissodisfa liż-żewġ naħat? Imbagħad b'kuntrast ħabib ieħor tiegħi li hu tassew intiż fid-disputi teoloġiċi u essieni hekk. Ma jidirlekx li dawn mistoqsijiet xejn ma jikkonċernaw ir-realtà ewle tal-preżenza divina. Imma aktar għandhom x'jaqsmu ma' kif din titqies fir-realtà umana. Forsi, iż-żewġ perspettivi huma validi.